Millum daħal avviż legali li jemenda l-Ordni ta' Standard Nazzjonali dwar il-lif tal-IVF taħt la dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali. Dan tħabbar mill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Bela fejn semma li permezz ta' dan l-avviż legali individwi jew koppji li rikorru għall-IVF se jkunu ntotolati għal 60 sija lif biħla sħiħ mill-post tax-xogħol tagħhom. Huwa importanti li aħna nassistu lil dal-persuni fuq il-postijiet tax-xogħol u aħna qed ngħidu wkoll anki b'dan l-avviż legali li jista' jsiru 3 proċessi, mela mhux proċess ta' darba tal-IVF imma jistgħu jsiru sa 3 proċessi u 3 proċessi se jibbenefikaw minn 60 sija ta' lif biħlas għal kull persuna involuta. Il-Ministru Abela sostna kif firxa wiesa ta' individwi jew koppji jażlu li japplikaw biex jagħmlu l-proċess tal-prokreazzjoni medikament assistita. Għalhekk permezz ta' dawn l-emendi dawn l-individwi jew koppji issa se jkunu eleġibbli għal dan il-lif imħallas. F'dan il-kuntest il-Ministru qal kif dawn l-emendi jieħdu in konsiderazzjoni wkoll il-fatt li l-identità tal-ġeneru ta' persuna tista' tkun differenti mill-karatteristiċi tiegħu jew tagħha. Wieħed mhux se joqgħod jidħol skont l-ID card u affarijiet bħal dawn, naturalment tapplika wkoll viċi versa, u allura mhux se jkun hemm diskriminazzjoni għabbażi tal-ġeneru, dak li hija l-gender identity, skont jekk l-ID card tgħid ħaġa jew ħaġa oħra. U allura hemmhekk qed inneħħu anki din id-diskriminazzjoni li forsi se kien hemm. L-emendi saru wara konsultazzjoni mal-Bord dwar ir-relazzjonijiet dwar l-impjiegi l-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrijuni u d-Direttorat għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Integrazzjoni. Il-Ministru Abela fakkar kif fl-ewwel leġislatura tiegħu il-Gvern daħħal is-servizzi bl-ħlas tal-IVF filwaqt li fl-2018 daħlu fis-seħħ emendi ġodda fil-liġi tal-IVF li wessew is-servizzi mogħtija f'pajjiżna u taw ċans li l-aktar individwi jew koppji isiru ġenituri. Dan huwa gvern li jaħseb f'kull persuna, f'kull individwu u li qed nagħmlu miżuri biex ngħinu kemm jista' jkun li dal-persuni jkollhom ħajja aħjar skont l-aspirazzjonijiet tagħhom. Ħabar ukoll li mit-30 ta' Lulju se jidħol fis-seħħ ukoll avviż legali ieħor li jemenda regolamenti dwar impjegati stazzjonati f'Malta f'impenn li jkompli jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.